Kapitlu 12 Paċi mill-ġdid. Fraħal ġdid, sena waħda biss mort skola. Hawnhekk ukoll ix-xorti jenitni għax teacher kelli ieħor, is-Sur Spiteri, li ma kien jiġi xejn minni, li għalih aħna tfal tal-klassi konna niġu qabel kollox. Dan l-allim tant kien dedikat li mas-7:15 ta' filgħodu, l-iskola kienet tibda fit-8, ġa kont eraħ sejjer l-iskola u ma kienx joħroġ minn hemm qabel il-5 jew il-5:30. Tant kellu ħeġġa li jrid jgħallem li ġieli kien iħalli l-ħerqa telep il-prudenza u minħabba fekk mhux l-ewwel darba li jagħmel praspar bħal meta qabadni minn onqi u kien se jifgani għax jien ma qadx attent li setgħu ġibuh fawġ kbir. F'din il-ġrajja qasira ta' tifkiriet jiena żilt li nikteb kull ma ftakart li għadda minn fuqi mingħajr biża' jew mistkija, mingħajr ma kabbart jew naqqast jew ċekkint. Għalhekk xieraq ngħid hawnhekk speċjalment għal dawk iż-żgħażagħ li qegħdin jaqraw li ħdejn l-iskola għalija ma kien joqgħod xejn. Minkejja li l-logħob kont inħobbu li ma tifel ma jħobbux. U ma kont nibqa' lura minn xejn, it-tagħlim kont irridu. U fil-klassi kont minn ta' quddiem. Dan m'iniex ngħidu biftaħir, imma biex min jaqra ikollu stampa ċara tal-kwadru tiegħi nnifsi li jippruvajt impinġi u tal-ġrajiet li għaddew minn fuqi u minn fuq sħabi f'dawk il-jiem koroħ tat-tieni assedju kbir ta' Malta. Dik id-darba li jisser Alla jaħfirlu ħatafni minn onqi kien inċident waħdieni. Mill-bqija jien flimkien ma' xi 2 jew 3 oħra konna għajn ta' sodisfazzjon għall-allim tagħna li kien jagħti demmu biex jarana mexin il-qudiem. Konna minn dawk it-tfal li ma tiddejjaqx ikollok fil-klassi l-aktar meta tasal xi inspection bħalma niftakar li kellna u li jisser ħriġnieħ ta' raġel kif wara kollox kien jixraqlu. Is-Sur Spiteri kien wieħed mill-aħjar teachers li qatt iltqajna magħhom, kemm bħala tifel u kemm bħala allim. Għalih li jgħallem li tfal ma kienx sempliċement impik imma sejħa mill-aktar għolja. Min jaf kemm il-darba ġie l-iskola bajnejh idemmaw u maħnuq. Jekk kellu xi nuqqas dan kien li jrid jgħallmek bil-fors, trid u ma tridx, kapaċi u m'intix. Meta kien jara li minkejja l-isforz tiegħu kont tibqa' ma titallimx, flok jaċċetta l-fatt b'rassenjazzjoni, kienx aktar jinfex fik. U minħabba fek miskin kien jitlef ħafna milli jkun għamel u ġieli wkoll sab ruħu f'sara mal-ġenituri u ma ta' fuqu. Kien f'din is-sena li mal-flaġelli li konna diġà ġarrabna, doqna ieħor li kompla nikket lill-lat mhux żgħir ta' familji waqt li werwer lil kulħadd. Għal-ħabta ta' tmiem is-sena 1942 xterdet ma' Malta il-polio jew il-paraliżi kif konna nsibuha. Lil min kienet tattakka l-aktar fir-riġel kienet tħallih immankat. Billi dil-marda tittieħed bħala prekawzjoni kienu għalqu l-iskejjel għal xi żmien. Nistgħu ngħidu mingħajr ma nkunu qed niddrammatizzaw iż-żejjed li l-ġenerazzjoni tagħna rat minn kollox f'dawk il-5 snin tal-gwerra. Ix-xhur f'din il-klassi gerbu malajr. Il-gwerra konna qodna nsejnija, għalkemm kienet baqala sentejn sħaħ biex tintemm uffiċjalment. F'Ġunju jew f'Lulju tal-1943 ersaqna l-eżami għall-liċew. U ħafna minna għaddew minkejja li għall-ewwel darba kienu għamlu l-eżami magħna tfal tal-5 u 6 klassi li kellhom sa 14-il sena. Dan kien sar jekk niftakar tajjeb biex jagħtu ċans lil dawk it-tfal li setgħu tilfuh minħabba l-gwerra. Xi xahar wara li konna minna l-eżami, aħna li konna għaddejna irċevejna karta biex immorru l-belt għall-orali. Morna f'xi 9 ta' filgħodu u meta irsaqna qalulna li kienet baqalna ħafna biex imissna. Għal-ħabta ta' nofsinhar irġajna morna nittawlu ħalli naraw fiex konna, iżda tweġiba li ħadna ma kienx differenti minn ta' qabilha. Karozzi biex immorru lura d-dar ma kienx hemm, ikel ma konniex ħsibna lih, u se nabdu nagħmlu. Xi ħadd mill-grupp li konna ġietu l-idea sublimi
li noħorġu 3 soldi kull wieħed u morru naraw nixtru xi ħaġa tal-ikel minn ħdejn is-suq tal-belt. Konna 4 u b'xelin li dak iż-żmien kien jiswa daqs 20 ċenteżmu tal-lum ma kellniex immorru patuti. Fil-fatt trajna ftit kirxa, iddubbajna nofs ħobża u morna ntaffu l-ġuħ li kellna fil-bitħa tal-palazz taħt il-ħarsin tal-ġgant. Għajtun li għall-oral għal xi l-4 ta' wara nofsinhar. Weġibt il-mistoqsijiet li saruli u tlaqt lejn id-dar bil-mixi. Ftit ta' żmien wara ġiet il-karta li kienet għarfitni li kont għaddejt mill-eżami għall-liċew. L-ewwel tarġa tal-iskaluna tal-ħajja kont tlajta. Il-fatt li kont ħalt fi skola oħra, ola u aqwa, kien abbini b'responsabiltajiet ġodda u mingħajr ma ridt bdejt ninqata' ħelu mimma sħabi tat-triq waqt li qbadt ħbieb ġodda. Iżda l-ħaġa li qatetni darba l dejjem mimma r-reġiment kienet is-serqa ta' Żarbun li ma kellix ħliefu. Kif fissirt qabel, il-ħwejjeġ u żraben mhux biss kienu skarsi, laqqas biss kienu jeżistu fl-idejn u meta kien jidher xi par Żarbun kont ħallas ġildek kollu għalih. Tistgħu taħsbu ommi kemm għamlet li twissijiet meta rnexxiela wara ħafna taħbit u manuvrar ta' kwista Żarbun għalija. Ara ma nalakx tilab bih. Jien fimt mill-ewwel il-qagħda u da Żarbun ħlift li nożżu, tant li waħħalta frasi li ma nkiddux bla bżonn. Iżda dak li ma għamlux riġlejja għamluh idejn xi ħadd minn sħabi. Konna qegħdin nilagħbu fil-bini mwaqqa u jien biex żgur ma narqux neħħejtu minn saqajja u dendiltu ma' siġra tar-rummin li kien hemm fil-bitħa. Sakemm dawwart wiċċi, iż-Żarbun osfor. Ħadd minn sħabi ma kien jaf x'sar minnu, tajġ kemm staqsejt u qallibt u fittixt, kollu għal xejn. Rasi ħassejta daqs qartalla. Aktar ma rid nibża għalih, aktar ma kont wett il-lombi li kont se nieħu ħsiebu, aktar kelli nitilfu qabel il-waqt. Lill-ommi kieku ma rridx nurija b'xejn, ma kif stajt. Li kelli żewġ pari forsi konna ħbila, imma par wieħed. Tistgħu taħsbu x'għamlet li meta saret taf? Tant dbaqbqet li ħsibt li ser tiġrila xi ħaġa. Biex taqgħet wara ftit daħal missieri li kien iġibhom bi kbar, ħafna aktar minn ommi, u nħallikom tobsru x'laqa sabiħa kelli dakinhar. U ma kontx lumhom l-ommu u l-missieri ngħiduha. Iżda jien lanqas kelli tort sa barra li għamilt tant kemm xtaqt nibża għaż-Żarbun. Istħajlkom tistaqsu x'għamilt. Iddubbajt b'Żarbun taħija li kien mill-inqas numru akbar milli nilbes jien. Imma mhux aħjar b'Żarbun kbir milli b'xejn. L-inċident ikraħ taż-Żarbun għallimni forsi lezzjoni l-aktar importanti li issa li jien bdejt nikber u kont ħalt fi skola sekondarja kien jeħtieġ li nġib ruħi tal-li kont. Spiċċa l-lob tal-kmamar u tal-reġmenti, ta' qases u nżul bil-paraxut, tal-bini mwaqqa u l-kordajts, fi kliem ieħor il-ħajja avventuruża li jien u min kien bħali u daqsi konna ngħixu. F'daqqa waħda f'temp ta' ftit sigħat kont kbirt. It-tfulija sabiħa bil-kruwa kollha li kienet ġibet magħha l-gwerra kont ħallejta wara spallejja u dħalt aktar kmieni minn sħabi fiż-żożija. F'dawn l-aħħar paġni il-gwerra ftit li xejn semmejta. Wara l-konvoj ta' Santa Marija, il-ġuħ kien ħallina u billi l-attakki mill-ajru kienu kważi ġew fix-xejn, il-gwerra bdiet bħal tintesa minna tfal. Ma nafx il-kbar x'kienu jagħmlu, nimmaġina li setgħu jibqgħu jsegwu l-gwerra fl-Ewropa u fil-Lvant imbiet permezz tar-radju u tal-gazzetti. Dan iż-żmien li qed nikteb fuqu ma kienx hawn lat ta' ġurnali li hawn illum. Biss it-tarif fuq il-gwerra ma kienx nieqes. Ġo Raħal ġdid kellna ħanut li kien iservi ta' ċentru ta' informazzjoni fuq il-gwerra. Mal-armaturi u l-ħġieġ ta' barra kienu kun hemm waħla ritratti u artikli dwar dak li jkun qed jiġri fil-pajjiżi l-oħra tal-gwerra. Naturalment, l-aħbarijiet tajba. Hekk ir-rebħiet tal-Allejati kienu jingħataw l-akbar prominenza
waqt li t-telf x'aktarx ma kienx jissemma. Ħwejjeġ li saru f'kull pajjiż u li wieħed jifhimhom meta tqis li l-moral tal-poplu jiswa daqs il-balal u l-azzarini fi żmien il-gwerra. Dan iċ-ċentru ta' informazzjoni, l-Information Bureau, kien ikun miżawd bin-nies. Kulħadd iħares ħalli jaqta' l-kurżità. Kull rebħa li l-Ingliżi u l-ħbieb kienu jagħmlu kienet tiġi mfakkra bil-bnada riperpru. Niftakar meta Mussolini safa maqtul, sit il-ħanut ramalna tebut u batna nduru bih mat-toroq ta' raħal ġdid. Tistgħu taħsbu x'funeral għamilnielu l dal-bniedem li konna ilna nisimgħu bih u b'Hitler kemm kellna omor? Ġrajja oħra ta' ferħ kienet seħħet sentejn qabel. Naf li kont mazziti l-belt u f'daqqa waħda rajt ħafna nies jiġru jxejru l-imkatar. Kien għaddej ir-Re George VI, missier ir-Reġina Elisabetta II, li kien ġi jagħmel żjara qasira lil dawn il-Gżejjer u li sena qabel għall-lubija li kollha wrejna kien weġġaħ bil-qotja tal-George Cross l-ogħla dekorazzjoni ċivili li seta' jagħtina. Il-fatt li kont rajt lir-Re kien imlini b'ċertu ferħ, għax mingħajr ma rid ftakart waħda mill-lezzjonijiet li kellna fil-ktieb tal-Malti u li kienet tagħtik x'tifhem li min jara lir-Re ikun għamel xi ħaġa barra minn din-dinja. 3-4 snin jagħmlu terz ta' 12 sena. Terz minn ħajjitna konna għaddejnija fil-gwerra. Għalija l-akbar xewqa ta' ħajti kienet li nerġgħu niġu fi żmien ta' paċi. Niftakar xahar daqs li kieku kien il-bieraħ li kont nipprova nġib quddiem għajnejja x'jiġifieri tkun tgħix fi żmien ta' paċi u ma kontx nista'. Kont inġib inċidenti bħal ngħidu aħna tibqa' rieqed matul il-lejl, ikollok ikel u ħlewiet biżżejjed u ġugarelli kemm trid. Iżda l-ħajja normali ta' qabel il-gwerra ma kontx nista' nimmaġinha. Tassew li l-ħajja kienet tiebet ħafna, l-armaturi tal-ħwienet kienu reġgħu bdew bil-mod jimtlew bl-oġġetti tal-ikel u bil-ħwejjeġ. Kien hawn aktar karozzi jaħdmu fit-toroq u meta tqis l-attakki mill-ajru kienu intesew, tifmu li d-batija tas snin ta' qabel konna xħetnija wara spallejna. Il-miliet tal-1944 kien ieħor li bqajt niftakru għax għal darb'oħra għażluni biex nagħmel il-prietka tal-miliet. Din id-darba billi kont kbir ma kellix bżonn it-siju joqgħod jallimieli, dħalt għaliha waħdi. Meta spiċċajt il-prietka li għamilt fil-parroċċa ta' Raħal Ġdid, waqt il-purċissjoni tal-mużew mort id-dar. Streħajt ftit u mbagħad flimkien mat-siju u ħija li kien suġġeritur tlaqni l-għaleli l-gudja bil-karozzin biex nirrepeti il-prietka hemm. Dik is-sena l-qudiesa ħarġet f'nofs il-lejl u għalkemm il-gwerra kienet għadha ma spiċċax, l-anġli setgħu jinstemaw jikkunċertaw l-għanja tagħhom tant magħrufa paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Jien kont fraħt li rġejt mort fir-raħal li kien tant laqana, iżda 2 nofs għal tifel huma żmien twil. Ħafna minn dawk li kienu abbatini qabel ma kinux għadhom hemm, flokhom kien hemm oħrajn li jien ma kontx naf. X'kien kont qed nilbes fis-sagristija, ħassejtni daqsxejn waħda bħal ħuta barra mill-ilma. Iżda meta ħriġt fuq il-Presbiterju u aktar meta tlajt fuq il-pulptu, erġajt ħassejtni bħalma kont 3 snin qabel. Iben adottiv ta' wieħed mill-eqdem irħula ta' Malta. 6 xhur wara, minn fuq ir-radju smajna li l-Ġermanja kienet ċediet u għalhekk il-gwerra fl-Ewropa kienet intemmet. Għal din l-aħbar ħassejt ġo fija ferħ li ma stajtx infissru. Moħħi issa kien mistrieħ. Għalkemm tfal jien kont nifhem li l-qerda u l-mewt kienu ġirien tagħna lesti minn waqt għal ieħor biex jaħbtu għalina u jaħsduna minn wiċċ id-dinja. Huwa veru li konna drajna nimxu jitfit mal-mewt bħalma jidra kulħadd għax moħħ il-bniedem tista' tgħid jaċċetta kull qagħda u koll aktar waħda mwera. Iżda taħt il-qoxra fis-subkonxju kien hemm nitkellem minni biża' tal-ġenn. Biża' li wkoll illum wara ta' żmien kollu għadu jaħkimni kull meta bil-lejl noħlom bil-Ġermaniżi
u bl-ajruplani iwadbu l-bombi u jordmuni, jew soldati jiġru warajja u jisparawli. Il-ġerħa li jagħmlu fuqi dawk iż-żminijiet koroħ ta' nies mirduma u ġebel imwaqqa, ta' riħa ta' porvli u ġelatina, ta' ġuħ u ħakk, tal-jieli sħaħ mitfun fil-kesħa x-xoq il-għadam ta' shelters, ta' tinwieħ ta' sireni f'nofs l-isbaħ irqat, ta' tfaqqijati tarxu, ta' twerwir ma titħassarx għax qiegħda mnaqxa wisq fil-fond ta' moħħi. It-trab li jinġabar matul is-snin jista' jkun li għatta xi ftit dawn it-tifkiriet, iżda ma definhomx għal kollox għax dawn ix-xbijat u ħsejjes tal-gwerra saru ħaġa waħda miegħi. Huma llum biċċa minni, huma l-wirt li jien u kull min kien bħali wiret mill-bnedmin boloħ għaċċana għal dem xulxin f'dawk is-snin mudlama tat-tieni gwerra dinjija. U hemm jintemm kapitlu 12.